Kull sena l-4 ta' wara l-Għid il-Kbir tkun iċċelebrata l-festa ta' San Girgor, tradizzjoni li tmur lura mal-500 sena. Din il-festa oriġinarjament kienet weda li kien għamel il-poplu fi żmien il-pesta biex jinħeles darba l dejjem il-qerda li din iġġib magħha. Il-weda kienet li jekk San Girgor jeħles il-poplu mill-pesta isir pellegrinaġġ kull nhar ta' 4 fuq l-Għid il-Kbir sal-Knisja ta' dan il-qaddis f'Tarf iż-Żejtun. Illum il-purċissjoni ssir mill-Knisja ta' San Klement fiż-Żejtun għall-Knisja ta' San Girgor fiż-Żejtun stess. Filgħodu ġiet iċċelebrata qudiesa bis-sem tal-Arċisqof Charles J. Scicluna fl-istess kappella dedikata l San Girgor. Fil-passat, wara l-mixja tal-pellegrinaġġ, in-nies kienu jinżlu fil-bajja fil-qrib f'Marsa Xlok. Illum il-mawra sa Marsa Xlok baqgħet popolari anke fost dawk li lanqas jersqu lejn il-pellegrinaġġ. Infatti f'Marsa Xlok sa minn kmieni filgħodu intramaw qatt ta' gabbani tal-ikel ħelu u xorb. Buħud jipparteċipaw fil-logħob tat-tombola li jkunu mistennija minn bosta 59-59. Oħrajn jieħdu l-opportunità biex joqogħdu mal-baħar jilagħqu ftit ix-xemx. James Aranellu, Net News.